Il-Fondazzjoni Save a Life u l-Għaqda tal-Pawlini qed jestendu l-kollaborazzjoni tagħhom fil-komunità Beltija permezz ta' programm innovattiv li se jipprovdi taħriġ u preparazzjoni lit tfal u żgħażagħ f'aspetti marbutin mal-organizzazzjoni u snajja meħtieġa biex issir il-festa tradizzjonali Maltija. It-tlieta filgħaxija sar l-iffirmar tal-ftehim ta' dan il-proġett fis-sede tal-Għaqda tal-Pawlini fil-Belt Valletta. Iċ-chairperson u fundatur tal-Fondazzjoni Save a Life, Claudio Grek, saħaq li dan il-programm huwa intenzjonat biex jiġbor fih l-tfal u żgħażagħ Beltin u tal-lokalitajiet tal-madwar biex permezz tiegħu jinżammu ħajjin it-tradizzjonijiet li jagħtuna identità u li jagħmluna komunità. Proġetti li huma intiżi biex l-tfal u żgħażagħ ituhom perspettiva differenti tal-ħajja fil-komunità, tal-partiċipazzjoni fil-komunità u prinċipalment l-għan ewlieni tagħna hu illi nżommu kemm jista' jkun il-bogħod mill-vizzju ta' droga it-tfal u żgħażagħ. Bħala parti minn dan il-programm, il-Fondazzjoni bl-għajnuna ta' esperti fis-settur se torganizza wkoll sessjonijiet ta' informazzjoni u edukazzjoni għaż-żgħażagħ u l-ġenituri dwar ir-riski tal-abbuż ta' droga. Din hija t-tieni fażi ta' kollaborazzjoni bejn il-Fondazzjoni Save a Life u l-Għaqda tal-Pawlini li rat il-bidu tagħha fl-2014 fejn kienet waqfet b'suċċess l-Akkademja Kulturali Pawlini li llum saret parti ewlenija mill-ħidma tal-istess għaqda. Min-naħa tiegħu il-President tal-Għaqda tal-Pawlini Mario Kassar qal li din l-għaqda li qed tiċċelebra l-50 anniversarju mit-twaqqif tagħha għandha viżjoni dik li tkun rilevanti f'soċjetà progressiva li qegħdin ngħixu fiha llum il-ġurnata. Din is-sena qegħdin niċċelebraw il-50 anniversarju mit-twaqqif tal-istess għaqda. Il-viżjoni hija li nħarsu il-qoddim b'impenn, speċjalment fejn jidħol element żagħżugħ u anke ta' tfal biex inderruhom jekk il-bambin irid il-qoddim jieħdu sehem fi spirtu tal-festa u nbeduhom minn kwalinkwa vizzju. Il-Fondazzjoni Save a Life li d-deputat Claudio Grek waqqaf flimkien mal-mara tiegħu xarmejn lura fl-2013 għandha lan li b'mod attiv tgħin lill-komunitajiet u organizzazzjonijiet fil-lokalitajiet tal-ewwel distrett biex permezz tal-ħidma tagħhom joffru spazju u jipprovdu inizjattivi immirati għat-tfal u żgħażagħ tal-lokalitajiet fejn joperaw.